Għad-dilettanti kollha tal-muturi u r-roti, għat-tieni sena konsekuttiva ħaterġa' ssir il-President's Bike Ride, iżda din id-darba ħatkun organizzata bil-lejl. B'differenza mis-sena l-oħra fejn din kienet ittellet f'Ottubru, din is-sena ħassir nhar 28 ta' Awwissu. Pierre Borch, wieħed milli qed jikkoordina din l-attività, spjega kif kienet ix-xewqa tas-sewwieqa li din is-sena tittella f'dal perjodu. Xtaqna nagħmlu xi ħaġa differenti, jsiru ħafna rides matul il-ġurnata, ma allura xtaqna nagħmlu xi ħaġa differenti. Forsi anke biddilna anke il-ġurnata, ix-xahar ġifieri fis-sajf mhux is-soltu tkun forsi għandek il-biża tax-xitwa, u naħseb fil-għaxija tkun attrazzjoni sabiħa speċjalment meta tara il-muturi kollha mixawlin. Borch spjega kif ir-rotot li se jsegwu l-muturi u r-roti ħajkunu differenti iżda li huma se jiltaqgħu ħal Farruġ f'daqqa. Fil-fatt ir-roti se jitilqu minn Sant'Anton filwaqt li l-muturi se jitilqu mill-Verdala. Spjega għaliex. Ir-roti jdumu aktar. Allura mbagħad il-muturi jitilqu mill-Verdala biex mbagħad finalment nintaqgħu flimkien imma b'żewġ rotot differenti ħalli ma niklaxxjawx. Il-President Mary Louise Collier Oppreka wgurat li din is-sena wkoll din l-attività tkun suċċess. Qalet li l-bike ride għandha żewġ għanijiet, l-ewwel li kulħadd jieħu gost mingħajr ma jweġġa' u l-tieni li tinġabar somma sabiħa għal Malta Community Chest Fund. Hija spjegat il Malta Community Chest Fund għenet il-bosta persuni li għandhom mart speċjalizzat għal daqstant li jeħtieġu wkoll kura speċjalizzata. Ix-xogħol tal-Malta Community Chest Fund ma jinkludix biss għajnuna lill-marid iżda anki lill-istudenti. Per eżempju din is-sena għenet il-fuq minn 100 student u studenta biex ikomplu bl-istudji tagħhom fuq livelli terzjarji u vokazzjonali. Għalina dik hija importanti ħafna x'bek il-mod qegħdin nindirizzaw il-faqar, il-potenzjal li jista' jkun hemm il-faqar. Meta aħna qegħdin ngħinu biex xi ħadd jeduka ruħu jsir employable, allura qegħdin nassiguraw lil dak l-individwu dik l-individwa għadha pedata ħajkollha dak l-impjieg xieraq li jżomma lil mill-faqar.